Il-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata kienet fuq nett tal-aġenda tal-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u l-Ministru għall-Ġustizzja Taljan Andrea Orlando. F'konferenza stampa konġunta fil-Belt, iż-żewġ ministri qablu li b'kollaborazzjoni maż-żewġ naħat għandhom ikomplu jissaħħu l-mekkaniżmi biex tkun miġġielda l-kriminalità organizzata. Il-Ministru Orlando kellu tifħir għal relazzjoni bilaterali tajba li Malta għandha mal-Italja. Iż-żewġ ministri qablu li l-kollaborazzjoni b'saħħitha bejn iż-żewġ pajjiżi tista' twassal għal effiċjenza rapida u żgurata dwar skambji ta' informazzjoni u l-ħolqien ta' front effiċjenti għal ġlieda kontra l-kriminalità bejn il-pajjiżi. Il-Ministru Orlando qal li l-għanewlieni tagħhom għandu jkun li jġieldu l-kriminalità organizzata fuq livell ta' kooperazzjoni internazzjonali biex tkun assigurata ġustizzja f'waqta. Huwa kellu kliem ta' tifħir għal mod kif Malta mexxiet il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea aktar kmieni din is-sena. Qal li minn din il-Presidenza ħarġu għadd ta' punti pożittivi. Il-Ministru Bonnici qal li relazzjoni mal-Italja hija waħda eċċellenti u sostna li ż-żewġ pajjiżi jridu jkomplu jibnu fuq relazzjoni tajba ta' bejniethom biex f'każ ta' reat li jsir fil-pajjiż rispettiv ikunu veloċi biex issir ġustizzja u min jagħmel xi ħaġa kontra l-liġi jieħu dak li ħaqqu. Intant waqt iż-żjara uffiċjali f'Malta, il-Ministru Taljan u d-delegazzjoni tiegħu kellhom laqgħa mal-Prim Ministru Joseph Muscat.